Aktar minn wieħed minn kull 5 persuni li jgħixu f'pajjiżna huma ta' nazzjonalità barranija. Fil-fatt il-barranin jammontaw għal 115,449 persuna, żieda ta' 5 darbiet fl-aħħar 10 snin. Dan kien ikkonfermat fl-ewwel volum tar-rapport finali taċ-ċensiment nazzjonali li ġie ppubblikat il-ħamis li ma' ċensiment kien sar lejn l-aħħar tas-sena 2021. Sa Novembru ta' dik is-sena l-popolazzjoni fil-Gżejjer Maltin kienet tlaħħaq il-519,562 persuna. Bil-popolazzjoni tirdoppja f'dawn l-aħħar 100 sena u fl-aħħar 10 snin din żdiedet 100,000 persuna. Fis-sena ta' qabel ma sar iċ-ċensiment daħlu Malta kważi 15,000 persuna, b'aktar minn nofshom kienu ġejjin minn pajjiżi li mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea. Dan fil-waqt li aktar minn 18,500 persuna bidlu ir-residenza tagħhom. Fost aktar punt importanti li ħarġu minn dan iċ-ċensiment kien hemm li Malta huwa l-iktar pajjiż fl-Ewropa li għandu popolazzjoni densa skont il-kobor ta' art illi għandu. Għall-ewwel darba dan iċ-ċensiment wera li f'pajjiżna hawn aktar irġiel milli nisa, filwaqt li l-età medja hija dik ta' 41.7 snin. Hekk kif minn fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, Malta għandha fost iktar popolazzjoni żagħżugħa, għalkemm l-età medja tal-Awċin hija ftit aktar għolja minn dik ta' Malta, 43.8 snin. Fatt interessanti ieħor hu li aktar minn 373,000 persuna li ħadet sehem fiċ-ċensiment iddikjarat illi tħaddan reliġjon Kattolika, madwar 82% tal-popolazzjoni Maltija. Dan fil-waqt li aktar minn 17,000 qalu illi jħadnu l-Iżlam u madwar 16,000 ir-reliġjon Ortodossa.